L-ark trionfali tal-festa ta' San Publio fil-Florjana, ark li kellu storja ta' 120 sena li iżda sfortunatament ingħata n-nar fis-sigħat bikrin ta' 27 ta' April ta' sena ilu. Net News l-għada tal-festa liturġika ta' San Publio żar il-maħżel li fih qed jaħdmu l-aħwa Ġilju u Charles Sacco, iż-żewġ mastrudaxxi li b'responsabbiltà ġew fdati jaħdmu fuq l-ark trionfali l-ġdid tal-Florjana. Charles spjeganna x'inhu tragward tagħhom biex jitlesta dan il-proġett. Ħandumu bejn sentej u nofs jew 3 snin, iktar kemm naġlu fiha x-xogħol iktar aħjar. Ma nistax indumu iktar. Għalinna wkoll dwar liema ilu u l-biċċa li se jaħdmu fuqha. Ma ħallestu nibdew mill-bejż l-ewwel, tifhem nibdew dak huwa l-padiment b'għu tiegħi. Smajtu forsi l-aħbar tal-ark tal-Florjana. Ġiledidilkom minn raskom li ħatkunu taħdmu fuq l-ark il-ġdid? Għaddit li xi ħaġa veru għad tistgħu hawnhekk jiġu. Għax mess li ħdimna xogħol ħafna elaborat tal-knejjes u hekk jgħidulna għanzakka ħamorru. Kellimna wkoll lil Ġilju li fisser l-isfida biex iżommu mal-pjanta oriġinali. Li kollok fuq x'timxi rali ħalli tiżgarra minnu. Għax aħna ħanamluh full size u nimxu fuq dak li jiġi maħżus. U m'għandekx għalfejn tiżgarra xejn. Ġilju b'entużjażmu kellimna wkoll fuq dak li ftiem diġà li se jiġri la darba jintrama l-ark għall-ewwel darba u għalinna li għall-ewwel sena se jkun armat biss fuq l-injam oriġinali. Inħobb l-injam nħobbu fuq in-natura, ma rridx żeba fuq xejn. Bekk li tkun u tepprezza, min jepprezza. Ix-xogħol u dak id-dettall li jkun fih. F'Awwissu Net News kien żvela li l-pjanta oriġinali ta' Giorgio Cassar kienet instabet b'xorti kif spjeganna l-arċipriet tal-Florjana Dun Ċalxini. Pjanta li qiegħda kienet għand xi ħadd privat u mbagħad dan kellu ħsieb li jarmija hekk qiegħda l-istorja ma mbagħad xi ħadd ra minn tal-Knisja u ġabha l-Knisja ġifieri. Mill-ġdid reġa' sar appell għal aktar għajnuna biex jitlesta dan il-proġett. Bl-arċipriet jgħid li l-ispiża hija waħda kbira ħafna. Huwa qal li l-Furjaniżi kollha bħalissa jinsabu fuq ix-xwiek biex jerġgħu jaraw l-ark jintrama għall-festa maħbuba ta' San Publio.